ċibellu sija ta' Evans Peter Lukas b'dik il-kanzunetta ta' mħabba toffri l-sfond ideali biex jina nintroduċikom ma' żewġ mistiedna speċjali tagħna. Illi huma maħbubin on air u off screen, u ġvera. Ukoll Randall u Chanel. Ħaniftakar naqra xkun jomkom Chanel Cardona u Randall Paċ, tajjeb. Illi jintom eżistu l-spettaturi ta' fuqhom bħala Ġorġa u Lippu fis-sensiela u li t-lejl li jissa waslet fit-tmimet, tiħu break u ġvera l-ewel parti u għan komplu minna għun uftit ta' xur uħra lejn april u ġvera għan għaraw it-tini parti. Merba l-ewel net? Grazie għafna. Kifintom? Mux għazi. Zbih ħafna proset kem ġejtu l-ibsin tal-okkazjoni, komplementakom. Zbih, bravi, għatkom zar, insomma, ma jonqoskom xej. U għapparti jek maħbubin ta' vera apparti li fuq l-iskrin, u ġvera, kif li il-dinamika ta' bejnietkom illi t-xiftjaw bejn kopja reali u kopja fittitja u tal-reċ di, Randall. Fimni, ta' bakbadġija. Sarġi terapijati, sarġi tħawqa. Id-dinamika ta'kom, kif tamlu distinzjoni bejn il-relazzjoni ta' vera ta'kom u meta t-irreċ ta' bħala kopja fuq il-televizjon? Isan, jina nimmaġna li l-fat li wara li spiċċajna l-ewel season li aħna wara ta' finti il-tajna rajt l-ewel emmi. Imma. Conditions propju. Iġveri, ma' dit fuq il-set. Dit fuq il-set, ejdu. Kollox hemm. Eżatt. Ġifieri l-ewwel bewsa tajtuha bħala reċta. Eżatt, eżatt. Flauditions ġifieri. Flauditions tajtu l-ewwel bewsa xulxin. Eżatt. Mbagħad kibret din l-imħabba bejnietkom illi fil-verità mbagħad żviluppat relazzjoni. Imma tagħmlu distinzjoni bejn kif iġġibu ruħkom bi-skript għal ir-relazzjoni personali tagħkom. Fem, bil-fors u xiex isom il-karattri ta' Ġorġa u Lippu jitlu. Taqbad t-tfaxħa, wis fija il-ħagġa, l-ura. U hemm skript, kollu, materjal ħajja. Niftakru hemm meta jkun ġejna x'issa dal-aħħar ġejna bdejna niffilmjaw ġifieri. U fl-ewwel season ma konniex flimkien u għalinna u kellna nerġgħu nagħmlu xejn oħra għax konna kien hemm xi problemi fija li kellna nerġgħu nadduha. U l-fatt li konna diġà close mbagħad kienet differenti rispeċ ta' Tittonqos. U żgur, fit dik il-perbur li għandkom. Tiġikom aktar faċli, ma jiġifieri l-kimika. Eżatt. Ta' bejnietkom issa ma tidux tirrextaw, ma tiġi naturali, jiġifieri hija xi ħaġa sabiħa ħafna. Xorta tkun isek kif tabba tfoġġija bil-kamera sejem tkun. Kif imma normalment mbagħad isek qegħdin fija kabbarna l-chemistry għax niftakar id-direttur li inkabru daqsxejn il-chemistry ta' bejnietna. U vera, bat maħfartu għu. Su maċu mbat ħanajt li. Way over it, mojna. Eġifiri, totalment. Rendi, xin il-ħagġa li għattiratek li ktar? Dej, Chanel? Il-karattru sabiħ l-għanda. Sempliċità l-ewwa. E mux kemm sabiħa u gustu. Le, dikħu. Dik l-ewwel ħagġa, u. Le, sabiħa u fija. Bħala karattru mandek xit gerger minna, dejjem edha mek taf isek personali taf xitit. Tut minn kollu, xo, għalik minn kollu. Il-laf, ħafna jintom, il-laf, veru. U inti xrajt l-u għallura? Il-karattru ferriti tijaw. Le, vera, kien iġi fuq il-set, kien ferraħ il-kulħat, dik l-enerġija tijaw, il-pozitivita. Attirat lej. Apparti affarijiet oħra. Eżatt. Chanel, illum se tieħu gost bina li Chanel qabel ma bdaħlet fil-karriera tal-acting u ġvera kienet kanta, issa m'għadekx tkanta daqshekk. U kienet anke għadet sem fiċ-challenge tagħna ta' The Entertainers. U aħna qabel ma bitaħ ħejjejna dal-filmat, ejja naraw flimkien ħaniftakru kif kienet Chanel madwar tliet snin ilu fil-programm tagħna tkanta fiċ-challenge. Dentro tanto freddo, insieme tanta povertà. Tara e Crandall, stai 70. Wow. Għalajtek, wow, dalle ħena vera sabir. Infatti, meta
kon għadna fil-bidu tal-azzjoni tagħna kienet qalt li ovvjament li kienet kanta. Osaw, jena ġist tħalda għaxe YouTube un fatti niftakru dak il-video. Kont rajtu ġifiri, għamilt naħ homework għabel ma bdejt toħroġ maħħa. Osaw, għasajt, għattela tipo għala ma bħajġa vera leħnek sabiħ ġifiri, tistajt bnejt karriera oħra u koll ġifiri. Pero, għandal ħena. Ħedġiġa ġifiri biex tkompli fil-kanta. Chanel, ħuna għara spunt miljet jgħidlek u taqtax qalbek għalix tista t-issek bizzew ċkarriri f'daqqa ma jfessirx li għaxa t-tirrex ta' ma t-istax ta' mekka. Għanzi, u ma jgħidġoġ għaffariet li komplementaw ħafna li xurxin. U veru brava Chanel, insomma. Veru, veru. U ġeddidna naqra l-memorju kol tal-program tana. Lil-Rangelo li Chanel se niprofaw niskera għom naqra l-lum, se nġeldu għom ftit għax għanna ftit lop li se niprofaw naraw minu l-aħjar fihom, ġifiri minn hawn ftit ieħor, se nilabu aktar lop magħhom. Imma issa kanzunetta oħra ħammorru lura għas-sena 1984 f'jannar ta' dik il-proġett ħafna x-programm veru divertenti u rilassanti. Grazzi Marija, grazzi ħafna bew salilek. Mwa! Bye, thank you. Grazzi. Għamlu bħal Marija kif għedtilkom batulna SMS fuq 506-1-4-9-7 l-ewwel net biex tħallulna l-komment tagħkom imma t-tieni net tanka biex aħna nieħdu pjaċir nrebħulkom ir-rigali ta' kull ġimgħa. Ħdejja issa Rendil u Chanel, iż-żewġ sbieħ tagħna u bravi tagħna tal-lum, għandna l-ewwel kompetizzjoni magħkom il-logħba tal-aġin. Jiena nistedinkom biex issa kif titlaq il-mużika tridu taqbdu l-ispagetti bħalkom sewwa u iddaħlu l-imqarruna ġo fihom kemm jirnexxielkom iddaħlu ġolbaw. Min jirbaħ ħajjieħu miegħu dik dak il-pakkett tal-aġin illum għalkemm naf li tistgħu taqsmu intom u fxiex intom. M'għandkomx problemi taqsmu l-affarijiet tajjeb. Tajjeb, mela tlaqna bil-ħin, direttur tagħna Jesper, tlaqna. Issa t-nik Mela tlieta Chanel. Jisaren di l-wahda jinsok. Fadal madwar 10 sekundi. 5, 4, 3, 2, 1, fisa! Tal-axħar, mela rebħet din il-logħba Chanel. Għandna 5 ġvera Chanel proset u rendi li rnexxu li għamel tlieta. Issa prattikati biżejjed, insomma. Il-pakkett tal-aġin imur għalik Chanel, issa sta għalik jekk taqsmux. Ma rendi li jewlewx. Grazzi għandna xilna ngħid grazzi b'mod speċjali llum lil Katja illi apparti li tmexxi l-programm minn wara l-kwinti tħejjilna l-affarijiet għall-logħba, eċetera. Grazzi wkoll lil Tony illi jgħinna ħafna wkoll minn wara l-kwinti. Importanti nsemmu l-persuni li jgħinuna minn wara l-kwinti għax minnajrhom ma nagħmlu xejn. Grazzi Katja, grazzi Tony u grazzi li dawk kollha wkoll illi jaħdmu minn wara l-kwinti u ma nistgħux noqogħdu nsemmuhom kollha. Ħanaddu issa għal kanzunetta oħra għax naf li l-kanzunetti intom tkunu qed tistennewhom waqt il-programm tagħna. Is-sena 1985. X'ġara f'dik is-sena? Dejjem jinsertawkom kanzunetti romantiċi, qabel ma nintroduċi lilkom. Għanfakarkom fl-SMS number 506-1-4-9-7 ejdulna li ma deċenju l-aktar qed joġobkom. L-80s jew il-90s fost il-kanzunetti li qed indoqulkom illum qed ninterpretawlkom miż-żewġ deċenji. Intom li ma deċenju l-favorit tagħkom? L-80s. L-80s veru? U inti? Naħseb iktar 90s. Il-90s u kollha tara. Mela ejdulna intom telespettaturi billi tibatulna SMS fuq dak il-numru 506-1-4-9-7 tara sibtilkom xi ħaġa li ma taqbru x'fuqha. Le mhux qed ngħid li dequni l-80s tara qasi ġifier. Ew ukoll biex ma jmurx tiġġilet miegħu. Mhux hekk, mhux hekk, importanti hu li nżommu l-baċi. Mela Chanel, issa għandna logħba differenti li ħan introduċuha magħkom. Issa konna nafu se tilbsu llum għaliex koordinajna anke iż-żraben bil-kuluri tagħkom. Il-lazzijiet ta' zraben tajbin biex tagħmluhom intom biex taqdu l-lazzijiet? Naqqas hija. Ħantukom ammont qasir ta' ħin u ħa naraw kemm jirnexxielkom taqmlu l-lazzijiet ta' dawn iż-żewġ tiżraben illi għażilna llum. Tajjeb? Tlaqna? Tlaqna bil-ħin? Tlaqna.
Chanel, le bush nightgown. Għanna nofs minuta, biex naqduhom jisa, naħseb prenda li jirna xxielek. Jisib dan-naħar oħra. U l-ħin jisbitxa. Issa, ħena raw naqra fiex wasalna, mela render kważi il-laħwa, kważi l-istess livell. Ħena għara ftit. Kważi l-istejn jom itnejn, jom ta' ma nafx minnu għarrebbi, jena tħallux di responsabilta fidejja, Katja, għajtli. Chanel, għax għamlitom aktar politi, għaw? Imma t-nejn għallaj birek. U kien aktar diffiċli ta' Chanel, u koll, sewa. Imma insomma, proset li t-nejn l-intom, mordu tajjeb t-nejn, tajjeb? Bravi, aħna fadlilna l-aħħar logħba magħkom. Grazzi tal-li qed tkunu magħna, tal-li qed tkunu sportivi u tilagħbu magħna, naf li l-lobby, il-lob, mhux daqshekk sempliċi. Ma pjaċi. Pjaċi, tajjeb. Grazzi, grazzi ħafna Chanel, grazzi ħafna Rendil. Ħan naqsam għan-naħar ora tal-istudio għaliex issa il-bend għandhom biċċa xogħol kbir. Thank you, proset u proset tal-istabilla u s-supportu kollu li jkollkom. Grazzi, ibqa' segwina. Ħan nimxi għall-aħħar logħba flimkien ma' Chanel u Rendil. Kif qed tħossukom issa? Lesti għall-aħħar logħba ħana raw issa minn se jaqta'. Mela, il-logħba tal-aġin tal-galletti tagħna llum fejn aħna se nkunu qegħdin indewqukom id-dips, jiġifieri rridu nilbsu ftit lamat jekk jogħġbok, indewqukom id-dips u intom tgħidulna x'toma fihom. Tridu taqtaw. Tajjeb, ħan irrovina u naqra l-makeup Chanel. Mhux vera. Nitolbok tuħ naqra patenzja, mela ħan oħroġ jiena mill-kaxxa biex issa għadhom marawhomx. Ħan nibdew bl-ewwel wieħed, kolkom tissapportu niftit, ħan tikom x'tieklu llum. Rendi nkolli nixxobbat naqra miegħek ta'. Mela Chanel. Iqdem? Iqdem. Iqaf tgħid li xarissa ħandeq għal ir-rendil, ħan iġi naqra ħdejk rendil. Jaqbillek u ħan iġi naqra hekk, ejja, ejja, alright, iftaħ għalhekk rendil, ħan ħallilek hekk, ħalli kun tista' tikdimha. Mela x'taħsbu x'toma fih dak id-dib? Dilettanti ta' dibs dewel net? Nħobbhom, però naħseb dim nieħu l-istess erba dibs u dan naħseb wieħed minn dawk l-erba' dibs li soltu tieħu ta' jiena. Jien naħseb li bigilla. X'taħseb inti li bigilla? Tajba, bigilla. Mela għandu u xi ħaġa oħra. Fidejk? Rendil? Irġod baxi li naqra u paċenzi għax il-bambin ma ġabni x'twila. Min kollha l-istess stoma tintemu. X'taħsbu li juda? Naħseb din il-bigilla. U jekk dik il-bigilla ra taqbel x'taħsbu li se tkienet. Qed titħawdu issa? Ħantikom oħra. Mela, fidejk Chanel? Rendil? Xadni nibla oħra. Għandek raġu? Ifta. Favorita tiegħek di? Ta' xi x'inhi? Chanel. Tuna dip. Smoked salmon dak kien. Għandna naqra xans nerġgħu ntuqu l-ewwel waħda. Għan istabil xuxinili. Mela, l-ewel wahda għandkom id-dex se ta' tkienet ma' kienx bigilla.
ما عنديش ايديا. كينت في الفات لو الوهده كينت استرام طما تاخد مش جديده فراها استرام كينت حمص في الفات في دولا حمص الا لو اتما دقت الحمص فيرو ياو ما طيب فيرا طيب ترى دقني انا والدربه ما كنش بيت من الاربا دي بسم الله ريسول تو تازي المور سمعتي غراسي افنا شانيل غراسي افنا رندر تا اللي كنتو معنا احنا رينغراسيوكم اش فيرا كنتو سبورتيفي معنا اللوم ترا بولوك تانا ونوغر لكم وكل الكاريرا بروفيسيونال تاعكم غراسي و اللي جاي انكا فوليت الليل غراسي Mela, aħna se morru biex nalqu l-programm tagħna se nimxi ftit jekk tippermettuli, ħallimur f'sisdejn il-band tagħna u nintroduċihom. Grazzi ħafna lill-band li kienu magħna llum ftit differenti llum laqda tal-band.